Riċerka pubblikata fi ktieb mill-professur Franz Ċappara ħarġet fil-beraħ li l-ħsibijiet progressivi ta' Niccolò Muscat fis-seklu 18 għamel l-ewwel attentat tas-separazzjoni tal-poter bejn stat u knisja f'Malta. Il-professur Ċappara spjega li biex Muscat laħaq avukat kellha tħallaslu it-sija tiegħu. Huwa kien persuna istruita u pjuttost attiv fl-ambjent tal-Knisja. Madankollu kien propju meta laħaq avukat ġenerali li beda l-ħidma biex jissepara l-poteri tal-Knisja minn dawk tal-Istat. Kien jgħid li l-isqof inħallulu biss il-mitra u l-baklu, jiġifieri ma dak li għandhom x'jaqsmu mas-sagramenti, mal-morali, mad-disciplina ekklesjastika, ma dak. Il-bqija kull ħaġa oħra tittaqa' f'idejn il-gvern. Dik kienet l-idea l-iktar prinċipali li kellu, li xorob mill-Ewropa din, mi kienet idea tiegħu oriġinali, dan xoroba din l-idea xoroba mill-luministi Ewropej ta' dak iż-żmien. Il-professur Ċappara spjega kif ma kienx vassalli l-ewwel iddeskriva lil Malta bħala nazzjon iżda f'kitba ta' Niccolò Muscat. Muscat kiteb ktieb apoloġija a favore dell-inklita nazzjoni Maltese, innota l-kelma nazzjoni. Mela ma kienx vassalli di sejjaħ l-ewwel darba lil Malta nazzjon, dan ferm qabel snin qablu dan, u f'dan l-ktieb dan Muscat ifaħħal lil Malta, Malta Ewropea, Malta l-aħħar pajjiż fl-Ewropa. Il-probabilità hi li kien minħabba din il-kitba li l-Grammastru rridu bħala kunsillier tiegħu u bħala avukat ġenerali. Niccolò Muscat ipprova wkoll jipproteġi l-qrati tal-Istat u jisseparhom minn dawk tal-Knisja. Jekk Gabellott bidwi li qed jaħdem biċċa art tal-Kurja u dan ma jħallax qbiela, dan fejn ħajder? Billi l-artija tal-Knisja. Ħajder fil-qorti tal-Isqof jew fil-qorti tal-Gvern. Muscat trid illi billi hu kien partikolari ġifieri bniedem privat dan, għalkemm kienet art tal-Knisja, dan ħajder fil-qorti tal-Gvern. Muscat kien saħansidra jeddet lill-Isqof li jażiljah jekk jipprova ma jaqbilx miegħu. Ir-reżistenza qawwija għal ħsibijiet ta' Muscat kienu ċari f'korrispondenza bejn Ruma u Malta. Saħansitra f'korrispondenza minnhom, Muscat issejjaħ l-għadu tal-Papa, tant li l-Papa sejjaħ għall-eżilju tiegħu. L-istoriku qal li l-ġlieda għas-separazzjoni tal-Knisja u l-Istat intrebħet bosta snin wara l-mewt ta' Muscat. Madankollu il-ktieb juri l-kuraġġ li kellu Muscat f'din it-taqbida bejn l-Istat u l-Knisja.